Roma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi tliet snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar il-tokki. Matul dawk il-jiem, mal-2005 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja li l-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħda kienar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru qatt għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni seħħ u għad irid iseħħ.